Bella, battuna nħidu ritratti. Grazie il John li għidu ritratti. Stenna, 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 battuna mux għamela. ċaħna, waqt li jinta reklami, nizdok l-erba ritratti, l-insibu għom fil-pagġna ta' Siftek fuq Facebook. Mux ħana biss li jidu, kullħat. Ritratti, inti tidelli kontra qalbek tuħu ritratti. Ma kontra qalbi, skem tuħodhom kontra qalbek jitti ritratti. Mela, għandi il-kafe bil-lest għal-mistidna li mist. Et jibżalina l-lum. Għawnek, għaninżel mela. Għabba mela għal-mistidna għaffakkarkom fil-kompetizjoni li s-sibu fil-pagġna ta' Siftek fuq Facebook, hemm tal-ċentru moda, kull ma tutamlu għitlu għemmek u koll, u tamlu propju like fuq ritratt, tistaw terpu u koll propju 50 euro xtonf u għem tlita, tlet vouchers ta' 50 euro, grazzi ċentru moda. Unbatem tal-Fiorucci, għem dak il-hemper, grazzi l-Fiorucci li jista' jkun ta' kom u koll, u kif u koll, hemm il-chic choice il-li jtrebbaħ kom u koll 200 euro xtonf u, ok? Dawk huma kollha regali ta' kom. Mela, ħanilqa' miegħi issa għandna lill-attriċi u fil-verità din hija personalità li ta' fuqha. Però ħadd kemm huma ħafna affarijiet, sinjuri, għandhom ħabbarna Kita Grima! Mela, kif inti? Alright, tajba ħafna ta'. Eh? Jiena fil-verità nagħmluha ċara illi Nakita, tiġi minni minn ma jaf, xie minn sajdulkom, poġġi. Għandi ħafna li tiġi minni. Ejwa. Kif inti kollessew? Alright, ta. Zgur, mux forsi li. Mela ħana jtek, kis sajdulkom kif tiġi minni, ma nata, Nakita kella tkun propju maħna f'Ottubru li għadda. U kella tkun mija kważi fil-bidu tal-iskeda, ma tanġu affarijiet illi. Sfortunatament, fġima sħiħa, Tlift żewġ sijiet, ġifieri ma konniex qed nistennew għali kienu qegħdin ħażin, imma ma konniex qed nistennew li ħajmutu daqshekk malajr u tnejn f'ġimgħa kienet ġimgħa sħiħa. Xogħol kbir għalina kollha. X'tat nibdew billi nsellem ukoll memorja tagħhom u wieħed mit-tsiju tagħha jiġi propju r-raġel tal-kuġina tiegħi li jiena kont bdejt niftakar l-iskeda, t-tieni skeda u ovvjament kellna dan il-funeral ġaffarijiet illi ma tistennihomx, mhux qed ngħid affarijiet li ma tistennihomx u jiġu, huma affarijiet li fil-verità huma parti mill-ħajja tagħna. Eżatt, huma r-realtà tal-ħajja li ma nistgħux nevitawhom sfortunatament ikollna ngħaddu minnhom ikollna nitilfu l-dawk li nħobbu m'għandix kontroll fuq għall-biċċa tax-xogħol. U la semmejna hekk, mhux se nsemmi dwejja ma' żgur, illi ma jistax ma jkollix in-Nakita u ma nsemmix id-Daddi tan-Nakita. Fil-fatt id-Daddi tan-Nakita jiġi prim kuġin tiegħi, għal minn ma kienx jaf, naf li ħafna tafu, ma kienx jaf jiġi prim kuġin tiegħi. Tirreferi għal Vince li ukoll ħażda li ħallina u fil-verità hemmhekk qegħdin naraw ukoll ritratt tiegħu li ma xtaqx. Ma jkollix in-Nakita, niftakrek żgħira jiena kont imur antizzija u l-kuġini jkunu qegħdin hemmhekk u inti flimkien ma' ħu Kabner kontu tiġu hemm żgħar. Id-dadi jissa ħela, kem? Għala, 2 years. 2 years, mela, last December, ġeveri. Jaddi zmin, jaddi malajr, il-memori għat ma jistaw għat tista tinsijom, anzi, dejjem tibqa taħseb fihom iktar kemm jaddi zmin iktar taħseb fihom tkun tixtiequ f'ċertu momenti jkun iktar qiegħed ta' umana, ċertu suċċessi li tkun għaddejt fil-ħajja, ċertu affarijiet li jista' jgawdi wara s-sagrifiċċji kollha li jagħmel. Sfortunatament ma jistax igawdi dawk is-sagrifiċċji li jagħmel meta konna żgħar biex jarana fejn qegħdin imlaħqin fejn qegħdin illum il-ġurnata. Ma meta tkellmu hekk il-kuntatt imgħadu. Il-kuntatt imgħadu. Għax nara l-post ukoll anke fuq Facebook, ġi kontinwament naħseb waħda minn dawk il-persuni li tirrakkonta ħafna u tkellmu ta' sekwit. Iva, unħossni kom dalli nikteb u nfakkar il-memorja tiegħu għax tant konna close, tant għalija u għażiż li nfakkar kemm għamel magħna u kemm kienu ħobna inħossni gburija li ngħid li kien missieri. U għandek għalfej, għandek għalfej, xi niftakar l-aħħar li kellimtu kien diġimat qabel muħallina u avolja kien bis-sitwazzjoni li kien fija, imma xorta fattanka kif rajtu dawk ir-ritratti, il-kuġin tiegħi dejjem niftakru b'dik id-daħħa. Dejjem jitħa, dejjem
ċiċaj ta' jew oħra. Dik id-daħqa baqgħet kull ma minn nintaqa' jgħidli kemm kien jitħaq. Il-dik tiegħu kienet id-daħqa. U qiegħda fik ukoll, eh? Iva. Qiegħda fik ukoll. Insomma, għax hija xi ħaġa li tirrappreżenta lilu wkoll. Hekk importanti ħafna. U naf illi qed tagħmilu u nur kbir. Dik xi ħaġa li xtaqt ukoll anke tagħti tislima lill-kuġin tiegħi wkoll anke permezz ta' tanakita. Lura l-ħajja tiegħek, narawk ukoll f'sorelle. Iva. U xie tagħmel parti ta' Samantha? Eżatt. Kont fissera lik id-drama naqa, x'naf illi fil-verità minn dejjem kont ħobbek titħol l-emmulaw mallum il-ġurnata sar parti wkoll mill-karriera tiegħek. Iva, drama illi fiha sal dawn l-aħħar 10 snin, bdejt bid-dreams u bqajt għaddej sal-lum il-ġurnata. Id-drama tfisser ħafna lija, għalmitni ħafna, ġallitni nemmen ħafna fija nnifsi. Qabel kont vera tifla mistħija, għadni mistħija, ma madniex kemm kont. Le, mbdilt. Mbdilt ħafna, kont dak it-tip li nistaħba wara l-mami min jiġi jkellimni ma nkellmux lura. Dejjem bra sabba xhud anke tkellmek hekk kara. Imma llum il-ġurnata d-drama tatni skop kif inħares lej il-ħajja b'mod ieħor. Qalmitni nemmen iktar fija nnifsi u nkun konfidenti f'dak li nkun qed nagħmel. U inti wkoll għalliema flemka stux. Iva. Ili nallem għal daw l-aħħar 5 snin issa. Nallem studenti minn 16-il sena l fuq. Għalija hija xi ħaġa sabiħa x'nista' nagħmel qed nagħmel differenza f'ħajjithom dak li qed nagħlimhom. Mhux biss qed nagħlimhom is-suġġett imma qed nagħlimhom affarijiet li jistgħu jgħinhom il-qudiem fil-ħajja. U qed tagħmel masters fil-vocation education. Iva, biex inkompli inżid in-knowledge tiegħi f'dan il-qasam tal-edukazzjoni. Id-deċidejt nagħmel masters fuq il-qasam vokazzjonali huwa area li l-EMKA staħdem ħafna fuqha fuq l-edukazzjoni vokazzjonali. U deċidejt li nkompli nimrah inżid in-knowledge tiegħi fuq din l-area biex inkun nista' ngħin l-istudenti nkun hemm iktar għalihom. U vera tiegħek għax tikkoreġġi t-teżi wkoll, ġifendek għandek ħafna x'tagħmel u nakita waħda minn dawk it-tfajliet illi fil-verità tipprova tagħmel ħafna affarijiet u jnexxilek tlaħħaq ma' kollox. Iva, naqa tkun naqra kultant ngħid daġġen dal affarijiet kollha f'daqqa, imma l-ħajja sabiħa mimlija. Allura ngħid nagħmel time management tajjeb inqassam il-ġurnata jekk kienu possibbli minn ġimgħa ġimgħatej qabel, ħalli żgur indaħħal kollox u ma naħliex minuta mill-ġurnata. U dak it-tipek mullek xi ħaġa pereżempju ħażini u ma tħaqx tagħmilha. Iva, nibda niffenikja x'ma ġiġ sew u rid nara kif ħan irranġa biex tiġi fl-aħħar mill-aħħar kif nixtieqha. Tajjeb, jiena ħanħallik nagħawnek għaliex ħatibqa' miegħi, għandi wkoll xi lob, għandna wkoll residenti għandhom xi saqsuk, għandna wkoll diversi sorbiżi, però nixtieq minn qalbi nirringrazzja l Food Intolerance Test by George Grech. Tinsewx ukoll li hemm ħafna affarijiet u ħafna rigali fosthom tistgħu titlu fil-Facebook page ta' Sibtek u tistgħu ukoll tikkummentaw taħt ir-ritratt tal-Beauty Team fejn tistgħu terbħu wkoll propju slimming treatment xejn. Grazzi lill-Beauty Team. Grazzi wkoll Felix for Mobiles, grazzi wkoll lil Pro Gypsum Works, grazzi wkoll il Bata, Zraben Kollatana, Eurosport, Antonius Barbershop, grazzi wkoll lil Corte Fiel, Galvanized Nutrition, grazzi lil Graziella minn Ocean Beauty Spa and Academy għall Irtok tal-lum, grazzi wkoll Rosemary, Chic Mesatic Clinics, grazzi wkoll lil Tuwako, għandu ċalietu l-es iskolla, grazzi wkoll lil Antonella Vella minn Beauty Team, u kif ukoll ringrazzja lit-tim kollu ta' Studio 7, Atlas Insurance, Portugal Sondia Dry Clinic, kif ukoll lil JJ Coco Photography, grazzi il Paul Target għas-settana, Q-Parts, Logo Graphics, Elektra, Romano Kassar, għal-Tube, kif ukoll għal-Fjuri hawnhekk u għal-pjanti kollha tagħna, u grazzi il Float Glass, kif ukoll Sign House u Pro Trade Malta, s-siġġijiet kollha tagħna. Ħankompli ma' nakita minn hawn u ftit sekondi oħra b'qawwek. Nakita daħdejja, grazzi lilkom kollet tikkummentaw, tinsewx ukoll li hemm il-paġna uffiċjali tal-Instagram Rain and Josmar fejn tistgħu wkoll hemmhekk tikkummentaw u terbħu wkoll il-bell. Grazzi lil Romano Kassar ukoll terbħu il-bell fjuri li konna hawnhekk magħna. Grazzi wkoll lil Karpiża, silli li minn hawnhekk it-tim kollu ta' Karpiża tistgħu wkoll terbħu voucher għal handbag li tidu intom grazzi għal Karpiża kull ma tgħidulna fejn taħsbu li hu l-voucher. Alright? Flimma basket.
Hemm il-voucher, grazzi wkoll lill-Amrita Food Care Wellness Center tista' wkoll terbħu parsuletti magħmulin apposta għal saqajkom. Kull ma tridu tagħmlu tluhemmhekk ukoll u kkummentaw u terbħu wkoll is-suletti. Grazzi lit-tim kollu ta' Amrita Food Care and Wellness Center li qed jagħtikom ukoll dawn ir-rigali. In-naħa l-oħra għandna lil Ġożmar, kif inti tiftakar insomma, naħseb jiena. Tiftakar. Eh, niftakar ikolli u bil-fors ma ballajs. Ħabballajs fid-drama. Għalkemm ma nafx minn kelli wkoll ftit tal-ġimgħa tiegħu. Mendi. Eh, il-Mendi, all right, il-ġimgħa l-oħra. Tajjeb, qalt li ma tantx tiftakar. Ifhem. Kif inhi Mendi tiftakar? Kien qed magħha. Jien naħdem magħha ħafna edha l-Mendi peress li naħdmu flim kif sorella. Eh, tiftakarhom il-lajs ma jiġu jkollok xi ġurnata jkollok xi 40 paġna script tiftakar. At a point ħa tibda tinsa. Kemm? Eh, f'ġurnata inħabba di situazzjoni li konna għaddejjem fiha. Weekend nibdew minn filgħodu nibqgħu għaddejjem sa filgħaxija, ovvjament nieħdu dejjem il-prekawzjoni noqogħdu attenti. Imma biex inħaffu kemm nistgħu biex żgur it-telespettaturi waslulhom id-drama, nagħmlu ħeġili 40 paġna f'ġurnata, ġifieri ġurnata sħiħa filming. Mamma mia, eh? Għalhekk huma bravi, ġvena ma kunux nafu. Anka ħna nagħmlu riċerki tagħna u nistudjaw hekk, imma dawn nistudja kelma b'kelma mhux faċli. Biex tapprezza x-xogħol. Bravo, bravo. Applawż kbir lill-atturi kollha tagħna. Maltin u għawċin li vera jgħamlu xol bil-limitazzjoni ta' dem najda, ċaħna ma' nix Hollywood għaw, ġifiri, fil-verita. Se namlu, ħana raw. Malta Wood, mela, Malta, mela. Malta Wood. Malta Wood, toġob, ta. Mela, ħalli nilabu l-loba tal-Olympus Greek Yogurt u ħalli nittestjaw il-memorja tijak. Mela, wara xurxin, għanna, ħana jidlek il-flavors, bit-Taljan u inti trid tgħidhom li wara xulxin bl-Ingliż. Stax tal-li momu. Naqbes għalija l-kuġina. Mela. Għax l-ewwel ħalli flok pexxe, flok peska pexxe għal. Ħajibqa jgħidha. Flok pexxe hu. Pexxe hu, naf, sorry. Mela, ħanibdew tajjeb, preparata. Iwa, sandra għajja. Mela, peska ċiljeġa, mirtillo, mirtillo, ċiljeġa. Mela, peach, blueberry. Le. Le. Cherry. Cherry. Erġa bla mil-bidu. Mela, peach, cherry, blueberry, blueberry u cherry. Bravo! Mammi! Mam xalija! Roset, ertara. Il-loba tal-Olympus Greek yogurt. Għax ovvjament, tajtom blajn. Roset. Eħtaw, leħġ l-għuna tijaj, għatatom, il-verita għatatom, għatatom. Forsi, fitċeri, ma fitċeri, uija, fitċeri on the cake. U fil-fat, let nsemmu ċirasa. Iċ-ċirasa fuq il-cake, kem taġobni dija, ija ek. Sinoni mantika, ma taġobni ħafna. Ġifiri biex, ovvjament, naslu għat-ċirasa fuq il-cake, għandi dana lik. Ok. Issa, Għanħallija fidejk. Bil-mozzin. Ma' għala ċidja. Ibda ifta. Għalli xem xaħġa. Bitfissira lik. Ok. Mux sem bikkik, tu għax tinkwit. Għarajt, le, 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 le. Nerġaw niftħu. Xoħra. Daw li natija jek, nisom, ma rritek xie xurket, ta' bħaxi. Ġermen debek jgħamlu, kaxxa ġo kaxxa, ta' fki. Li għat maqlajt jek jien, kaxa ġo kaxa. Jek jen taħsbu jek. Nablom naqra unek, ta? Suspans! Imma tajdu! Da! Xta? Min kaxa l-ohra? Kudik hija? Il? Is-sex ta' mis-smolta. Ta' mis-smolta, Mr. Xin. Għalfejn? Għalix din l-attriċi brava tagħna li tarawha kuljum fuq TVM. Sorelle u rajtuha fuq drami oħra, kienet mażula, ġiet mażula ċew hekk biex tuħu sem dik hija s-sex uffiċjali. Iva, din hija s-sex uffiċjali ta' Mr. Xin għal Miss Malta. Ringrazzjaw ukoll lit-tim kollu. Iva, il-Kirsten u l-Ġenit. Il-Kirsten u kif għal-Ġenit, tal-li tawna u kolli kif. U ta' s-support kbir li tuna u ta' kemm jieħdu paċenzja bina, bażikament tul da l-aħħar xhur. Mr. Xin. Vjent bħal tarxin, ovvja. Imma, kifek, tħalt kif keċċa ħagġa forsi dem xtaqt, għaxina, ma nafekx tim modella, għal-kem. Jena, fil-verita, dejjem kont fil-drama u naqazira fil-kant, imma fil-modeling għat ma kelli su dik il-ħajra, xkont nibza
ندخل البيتشا تاع الشغل تاع الموديلينغ قديه بيزي بالحياه دي بيزي و كنت نحسب لي مانيش كاباتشي عليها داك الزمن واي باك متى مش اسمه و في يناير تاع السنه الاخرى قد نيدو يناير تاع 2020 basikament basit li Janet għart li sma, għart li inti interessata tuħosem f-mis molta dak il-ħin, s-weċi, ok, ma tkunx għat t-istennija. Umbat, għamilt il-meetings maħħom, id-diskutajn l-affarijiet, għat, why not? Niprufaw s-sanaraw x-iġri. Jinnawguralek, ovvjament, li l-ek ul-kontestanti kolla. Esat. Imma fil-verita, kif għat inti, għakija xaħġa li taf kif, ġiet jek ek għal-fejle. U dajem titgħallem fil-ħajja. Ħaj kollok xi ħaġa oħra x'iżżid, istegni ma' x-xogħol, ma' drama. Imma dak hu sabiħ vera li hi esperjenza naħseb esperjenza tkun unika u esperjenza sabiħa wkoll illi. Esperjenza sabiħ nintaqam ħafna tfajliet oħra li qed jieħdu sehem fil-kompetizzjoni. Qed nitgħallmu affarijiet ġodda li jinngħid għalija għalkemm qiegħda fil-qasam tal-ispettaklu. Għat ma kont nafhom, ġifieri dejjem titgħallem fil-ħajja, tikber titgħallem. Dik tgħinek ukoll li għandek il-qasam tal-ispettaklu favorik għaliex. Eżatt. Qiegħda fit-televiżjon, allura ċertu personalità. Eħe, u jaf forsi n-nies jgħinuni iktar minn jaf, jivvotaw li iktar. Tivvotaw la naqru, iktar għaw. Tifu l-Facebook page tiegħi ta' starxin u l-affarijiet kollhom. Nabdu riklam xi ħadd, tivvotaw l-mistarxin, daw kollha starxin easy għandkom l-opportunità, anke le, għaliex le, mela. Natalia, Natalia u Nakita. Kemm jaqbu l-ismijiet. Il-mistoqsija tiegħi rajnik li tirrexta u anke issa ħadd tibda bdejt insomma timmudella u ħadd tuħsem fil-konkors Miss Malta. Ikollok tagħżel bejn nejthom it-tnejn u xi tgħid li min forsi attur jew mudell u jixtieq li jibda l-acting jew inkella viċi versa. U jekk tistax tagħmilhom it-tnejn. Bħal bdilek minn tal-axħar, Iva. Tista tagħmilhom it-tnejn, it-tnejn li huma jikkumplimentaw il-xurxin, jien narhom. Il-modeling qed ikċertu personalità u drama barra tik il-personalità tik il-konfidenza wkoll, ġifieri jaħdmu flimkien. Fakkarni l-ewwel mistoqsija? Biex tagħżel. Biex nagħżel diffiċli nagħżel għax fil-bidu qabel bdejt il-modeling kont ngħid drama, definitely drama. Imma llum il-ġurnata li bdejt il-modeling għandu post speċjali wkoll ġo qalbi. Jekk ikolli nagħżel b'kemm ili nagħmel, iż-żmien ħalli inti jom naqra iktar hekk priorità. Id-drama ili nagħmel iktar. Allura eħe, imma t-tnejn għandhom post speċjali immens ġo qalbi. U issa la kelmetek Natalja, ħanta sjam is-soqsija jiena Nat. Inti ġieli ħadsem ukoll f'konkors, x'pari rid tiegħek? Jina ġili smajt, ma naf ta' l-ebda da' ma ċertu konkorsi kunem naqra taf kif ċertu piki. Jina dejjem nagħti l-istess parir. Il-pariru li l-kompetizzjoni tiegħek hija inti biss u ma tħares lejn ħadd bħala kompetizzjoni tiegħek vera li huwa tajjeb li żżomm sieqek mal-art, imma meta tkun f'konkorsi kbar hekk li dejjem titemmen fik innifsek u ma tħalli l-ħadd u xejn iwaqfek milli tkun qed tagħmel u li tuħ peċir tagħmel. Thank you. Tagħmel ħatuħu sem biex terbaħ fil-verità, imma ħatuħodha wkoll bħala ħolma. Għaliex? Diki, ara, kull min jidħol għal-konkorsi jew kompetizzjonijiet ħaj jidħol biex jirbaħ fl-aħħar mill-aħħar. Imma jekk ma jirnexxilekx ovvjament tirbaħ l-ewwel post persuna waħda tista' tiġi, ħajkollok l-esperjenza li tista' ġorra tul ħajtek kollha. Ekku, importanti ħafna, iżomm dik l-esperjenza, ġik l-esperjenza ħatejnek. U ħatalmek. U ħatalmek ukoll, dik importanti immens. Għaliex talmek f'sitwazzjonijiet meta inti hekk ma tkunx taf ukoll fejn qiegħda mod partikolari ukoll fejn għandu x'jaqsam ix-xogħol li modellar. X'għandna iktar? X'għandna iktar mela ta' xmum, eżatt ara kienet se ta' qali. Għamlinna donuts imma peress illi għaddejja minn lifestyle partikolari minħabba li modellar. Mhix ngħid grazzi li Ronald għax dawet noħodhom jien ukoll. Grazzi Ronald ukoll talli. Għamillek il-protein cookie, chocolate chip, bil-proteini u bl-elmins, insomma. Healthy għalik.
Specializzati, tajjeb. Miflok, għal-mistidni l-oħrajn għanna donuts, imma li kanna l-kuki. Għanna duħ sidek, għal-mis Malta hiju. Muxek għan zommu l-fikeru. All right. Mela, dak bit-chocolate chip, all right. Ġan nirid għal-lek, smajtu minna. All right. Tajjeb, daku. Mela, jina nishtiq fl-axħalu mux nil-qas, nawgurallek imma, ovvijament nishtiq forsi messaċ. Lil dawk il-telespettaturi li jseguk u ovvijament ċandek tajdilom, apparti ġbiri ta' mismal tessa, dak li jseguqom kull-jum. Nishtiq nir-ringrazzjom ħafna tal-support kollu li tuna tal-messagġi sbiħ li nirċifu Facebook. Nejta li għal jien personalment bħala triċi, nħu pjaċir meta xaħat jibat li messaċej li sma proset kem kienet sabiħa dik il-xena, dak il-support jiena. Kif itellaw, kuj itellaw kċertu, namme kunu jafu. Tanti nkunu għaddejn għazdawn aħna li ġili laqasna prezza u il-xena li nkunu għet naħdmu. U meta triċifi dak il-feedback mant il-telespettaturi, eħtej tisma li għet namel, għet jasal jow kunem persuna tkun għaddejn izmin diffiċli, tejlek kem daħħaqtuni jew kem imlejtu l-ħin. Dik għalija tfisser ħafna, ġifir nixtieq nirringrazzjahom tas-support li qed ituni u li nittama li ħajibqgħu ituna. Għad-drama kollha li qed tinħadem għax is-support huwa importanti. U li jibqgħu jseguna għax wara kollox hekk ma jibqgħux iseguna, aħna ħankun qed nagħmlu drama għal xejn. Mela apprezzament dejjem ngħidejn kelma qasira. Mux bil-fors li nata. Proset, tek, bis, għanna fuq il-post li tellaw għal episodi. Nużawa ta' kull-jum, inti tal-axħar, tużawa ta' kull-jum kelma grazzi? Iva, nħob nużaw ħafna. Għax għandek ta' prezza kull ma jisir miegħek fil-ħajja. Dikin naqra grazzi taf timla persuna biktar kuraċ. Għaw min ta' raħsu biex la' skriw għuna. Iva. Titħalsu biex ikelmek. Jow biex jgħid la' grazzi, ma dak naħseb jew karattru jew il-persuna. Ma nużawa iktar, kelma qasira li tfisser ħafna. Għalik ukoll għandi r-regali ħajkun għawnek, grazzi ħafna. Awguri mill-ġdid, selli ħafna l-mami, marajtu għal-ħuk qalbi. Ħanna ra fejn huma r-regali għax jkun qegħdin hawnhekk mela r-regali huma daw grazzi l-Ferrucci, grazzi wkoll lil Olympus, grazzi l Dylan's House of Candy, ħantuk nara ħelu huma dawk kif għadna l-ewwel treat. Grazzi Nescafe, grazzi 7 Days, myessentials.mt għandek ukoll prodotti ta' sbuħija, grazzi t-tim kollu ta' myessentials.mt li qed jagħti wkoll dak il-hempel qed taraw kollu spa penu differenti feedback biex tinħaslu kull personalità, kull personalità kolli hawnhekk fuq sibta. Grazzi wkoll ta' Xmun Caterers ukoll għal Protein Bars, grazzi wkoll il Beauty Team, Romano Kassar, Aqua Santanna u grazzi għal Lemon Ocean Beauty wkoll ta' tek trattament ta' sbuħija. Grazzi wkoll minn qalbi lil Metrus Collection, lil Sun on Duff, Digital Zone, grazzi lil Smart Supermarket, grazzi wkoll tmur lil Mekka Marine, Ador Mall, grazzi lil Pemex Distributors Limited, The Convenience Shop, Venna ta' Xmun Caterers, Fuejja Antonio Banderas, grazzi wkoll Classic Design Woodworks, JB Stores, Tallira, Carver's Bathroom Center, grazzi il Chic Choice, The Kurtz Emporium, Dallas, Amrita, kif ukoll Silvia Bazzar u Carpiza. Ħankum maqom minn ofti sekondi uħra fejn għanna The Box u għanna ħafna affarijiet ġejjin minn jaf illum jak xat jinnexxu li xihom jew l-LED screen ta' 65 pulzir. Kun tafdal waqt.